Kumpanija b'esperjenza internazzjonali imma li trid taħdem id fit mal-lokal. Din id-deskrizzjoni ta' Autobuses de Leon mid-direttur tal-istess kumpanija Felipe Cosmen. Il-ħamis Autobuses de Leon ħadet f'idea l-operat ta' trasport pubbliku u f'konferenza tal-aħbarijiet Cosmen ħares lejn il-bidliet li se jsiru ftit ftit. Fil-ġimgħat li ġejjin se jibda tibdil fil-flotta tal-karozzi tal-linja biex eventwalment jiddaħlu 142 karozza ġdida. Karozzi aċċessibbli u Euro 6, iġifieri fost l-inqas li niġsu. Karozzi li se jkunu jistgħu jaqdu t-tul miżjud ta' vjaġġi u li globalment se joffru numru ikbar ta' postijiet tal passiġġieri. Ir-rotot il-ġodda se jibdew ikunu implementati gradwalment minn Marzu. Dan flimkien ma' kampanja biex in-nies tkun marfa dwar dak li jkun se jseħħ. Imma fost l-ikbar bidliet se tkun l-introduzzjoni ta' sistema ta' cards. Sistema li n-nies ukoll se tkun informata dwarha fix-xhur li ġejjin u li se tiddaħħal fil-bidu ta' Lulju. In-nolq se jkun maħdum b'mod li jinċentiva lill pubbliku jagħmel użu minn din il-kard. B'din is-sistema ta' kard se tkun imħeġġa l-effiċjenza, ikun evitat ħela ta' ħin f'xiri ta' biljetti fuq il-karozzi tal-linja u jitħaffef il-pis ta' traffiku. Din hija xi ħaġa li se titlob bidla fil-kultura u li għalkemm jaf iġġib sfidi magħha tista' sseħħ. Jien għandi fiduċja fil-poplu Malti Wawċi, bħal mawra diġà f'diversi każi illi rnexxielu, nemmen li għandna ninnexxu billi bl-għajnuna tal-poplu Malti Wawċi. Barra minn hekk se tkun introdotta sistema waħda bejn il-Gżejjer Maltin biex bekk il-biljett ikun validu kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Il-kumpanija fetħet sejħa l-miċċufier lokali filwaqt li sal-aħħar tas-sena se tkun qed timpjega magħha madwar 300 persuna. Il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi qal li f'din il-bidla il-Gvern kien kawt. Ma jistax tmur taqbad titlaq tiġri il għaliex jekk tneġġu nagħmlu l-iżballi sal qabel, allura jkun kollu sfaxxa kollox allura rridu noqgħod attenti. Għalhekk l-affarijiet se jsiru gradwalment, però rridu naraw ukoll illi tkun hemm tibdila fil-kultura tan-nies.